Uffiċjal tal-MGA u martu rċevew il-fuq minn 150,000 euro minnant l-eks konsulent Josif Galja fuq medda ta' 3 snin, iżda qed isostnu li ma kinux jafuh bl-investigaturi ma setawx jiskopru r-rabta bejn dawn it-tlieta jew ir-raġunijiet għaliex Galja għamel dawn it-trasferimenti ta' flus. Dan ħareġ fil-qorti kif Josif Galja jinsab akkużat b'rejati finanzjarju ħasil ta' flus. L-uffiċjal tal-Awtorità Maltija tal-Lob Jason Farrugia dak iż-żmien kien l-uffiċjal tekniku ewlieni tar-regolatur u l-investigazzjoni dwar Farrugia bdiet bis-suspetti li kien joħroġ dejta illegalment lil Josif Galja. Meta l-każ kompla tlieta, ix-xhud semma diversi transazzjonijiet li kienu jinvolvu lil Galja li dak iż-żmien kien aġixxa bħala konsulent tal-gaming ma' bosta kumpaniji u rċieva sommom sostanzjali ta' flus għas-servizzi tiegħu. Bejn Awwissu 2018 u Settembru 2021, Galja kien bagħat lil Jason Farrugia madwar 130,600 euro permezz ta' Revolut. Kien hemm transazzjonijiet oħra li bihom Galja bat flus kemm lil Farrugia kif ukoll lil martu Christine li bħalissa tiffaċċjaw akkużi simili fi proċeduri separati. Bejn l-2017 u l-2020 Galja ħareġ 6 ċekkijiet lil Farrugia li ammontaw għal 11,000 euro u nħarġu wkoll 22 ċekk ieħor lil mart Farrugia li ammontaw għal 29,150 euro li minnhom ġew depositati fil-kont ta' żewġa għalkemm l-aħħar ċekk ma kienx ġie depositat. Madankollu meta l-pulizija staqsew lil koppja Farrugia, it-tnejn qalu li ma kinux jafu lil Galja u ma setgħux jispjegaw dawn it-transazzjonijiet. Meta mistoqsija kellux xi negozju ma' Josif Galja, Farrugia kien għażel li ma jweġibx. Din il-kompilazzjoni qed tkun preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello. Isem Josif Galja ilu xhur fl-aħbarijiet wara li hu kien irnexxielu jaħrab minn pajjiżna. Il-mandat għalih kien ħareġ f'Mejju tas-sena li għaddiet wara li Galja ġie arrestat fl-Italja waqt li kien btala ma' diversi persuni, inkluż mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat.